Fiċ-ċentru tal-programm ta' tagħlim alternattiv Raħal Ġdid iltqajna ma' studenti mimlija enerġija, inizjattiva u determinazzjoni biex jiksbu l-ħiliet meħtieġa għal xogħol li jirrikjedi tagħlim applikat u vokazzjonali. Sa ftit xhur ilu dawn iż-żgħażagħ ma ridux jafu bi-skola u kienu f'xifer li ntilfu mid-dinja skolastika kmieni fir-reba' sena tas-sekondarja. Però 157 adolescenti sabu l-iskola di Alternative Learning Program f'Raħal Ġdid lesta biex ittihom l-għodot u l-assistenza meħtieġa biex jibdew jibnu karriera ġdida li forsi ma kinux joħolmu. Il-missjoni tal-iskola li bdiet 3 snin ilu bħala parti mill-garanzija żgħażagħ hija li tipprovdi opportunitajiet alternattivi permezz ta' suġġetti vokazzjonali bħal mekkanika, l-inġinerija, il-kura ta' żbuħija u tax-xahar fost oħrajn. Parti mix-xogħlijiet li għaddejjem bihom l-istudenti ġew esebiti f'Open Day li attenda li għal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u l-istudenti sibnihom kburin. Ittejnek ħafna xi hija basic form of education, iġġalek tibda tħobb is-soġġett naqa'. Isek meta tajt tarbija ħatibda timxi, tibda tgħinek dik ftit. Hawnhekk ħafna mid-drabi tiġi mhux biex tagħmel prattika biss, nagħmlu ħafna teorija u dejjem hand in hand nimxu mat-teachers u ma' xulxin. L-għan tal-iskola huwa li toffri anke l-possibilità li l-istudenti japplikaw għal istituzzjonijiet postsekondarji bħal ITS u l-MCAST kif spjega l-għallim Francis Guilford. Jekk iġibu s-sakin it-tieni sena magħna li ngħidulhom ħajġibu livell 3, mela huwa rikonoxxut iktar mal-MCAST u jaqbżu dak li ngħidu il-foundation tal-MCAST. U temmen li wara hawnhekk ikunu preparati għad-dinja tax-xogħol? Iva, minn hawnhekk anke biċ-ċertifikat tagħna bil-livell 3 ħajkunu tradesmen. M'iniex ngħid the highest, imma kapaċi jekk mar fuq il-lan tax-xogħol u ġieli mallem fuqu u jgħidlu wara rridu nagħmlu dan it-tank, rridu nawweldjaw u kapaċi jaf il-V-baċ tkun kif irid jweldja l-carpet welding. Fuq kollox din l-iskola tagħti perspettiva differenti ta' definizzjoni ta' skola li mdorrin biha. L-iskola ma kontx nħobba, ma kontx nabgħod imma kontx ikun looking forward. Hawnhekk dejjem niġi looking forward ħafna l-iskola dejjem impoġġi moħħiem biex nitgħallem għax hawnhekk dis-sena vera sabiħa jgħid qalbi u anke li tiġi hawn għandek sense of ownership dal-workshop. Hawnhekk ħafna mill-affarijiet li għamilna minnhom aħna mal-liema tagħna, ġifieri u anka dik il-ħaġa x'in tidħol minn hawnhekk tajt hawnhekk għandha qalbi, hawnhekk għandi idi. L-amministrazzjoni tal-iskola saħansitra toffri korsi addizzjonali għas-sena d-dieħla fosthom fl-oqsma tal-medja u l-ICT. L-assistent kap tal-iskola Franco Ebejjer jemmen li tant l-esperiment kien suċċess li għandhom isiru iktar programmi ta' din ix-xorta. Hawnhekk għandhom l-ewwel tarġa sabiex isibu dak ix-xogħol permezz tal-korsijiet li qegħdin jistudjaw. Temmen li hawn bżonn ta' aktar scale adattiv f'Malta? Jiena naħseb li iva. Aħna għandna riżultati pożittivi ħafna u nemmen li skejjel bħal dawn għandhom posthom fis-sistema edukattiva Maltija.